hawnhekk magħna għandna l-Matteos ikun magħna kull ġimgħa kif inti. Tajjeb ħafna. Inti kollox sew? Jiena tajba żgur, kolli lilek dejja u ma rridx xi tiktar fil-ħajja, xi tiktar li jkollok il-Matteos dej. Però apparti nħu pjaċir nitkellem miegħu persuna li għandek ħafna positive vibe, ġifieri tu pjaċir għax daħqan, tu pjaċir titkellem miegħek. Thank you. Mela, kemm huwa importanti li tbiddel ir-rutina kull 3 ġimgħat? Mela, di vera interessanti, ġifieri llum it-tema li qed niddiskutu hija clubbing, eċetera, eċetera. Mela, il-persuni tajjeb nitkellmu fuq in-nisa hawnhekk dejjem ikunu lessi illi aħna flok ma nispiċċaw f'xi każijiet, pereżempju ngħid ara naqra mort biex nixtri libsa u qed tiġini s-sikkata, ara naqra asnaf x'ħa naqbad nilbes għax laqgħa waħda pereżempju jdejja m'għadhomx jiġbuni jew inkella l-wejs mhux qed jogħġobni. Li dejjem ikunu preparati. Isek tafhom daqsxejn nisa inti. Nisma' naqra stejja. Allura biex nevitaw dawk il-konsegwenzi irridu dejjem illi nżommu it-training għaddej. Issa, it-training għaddej m'hemmx naħseb fl-opinjoni tiegħi xi ħaġa qar milli jkun dejjem l-istess ħaġa l-ħin kollu. Mela qed niltaqa' dejjem pereżempju mal-istess nies, qed nagħmel l-istess movimenti, l-istess ambjent, l-istess mużika. Da xi darba ġismek ħajdlek ħuj, ġbajt. U biex nipprevjenu dik nilqawla kemm jista' jkun minn qabel. Mela pereżempju nara illi jiena t-tip ta' training li qed nagħmel sakemm mhux qed inħalli f'idej xi espert illi qed jigwidani hu, nara dak it-training dejjem qiegħed jinbidel. U naraw illi kull ġimgħat erba' iva ir-rutina tinbidel xi ftit. Għax kif qed ngħidu mawxar milli tkun xi ħaġa boring u xi ħaġa li tispiċċa tgħidilna isma' ħi, inti waqqaf kollox. Imma l-fett tajdi isma' kull 3 ġimgħat erba' titbiddel l-ambjent pereżempju. Mela, iktar mill-ambjent, iktar forsi r-rutina. Ġifieri ħalli inti l-ambjent jibqa' l-istess, tgħid tibqa' tmur l-istess gym pereżempju, però dawk l-exercises li qed tagħmel tittara li jinbidlu. Però why not? Pereżempju ngħidu isma' jiena ħatibda risqa bil-mod ir-rebbija, ngħid għandi ċans nibda mmur daqsxejn jogging, kif it-temp qed jisbieħ, għandi ċans pereżempju toħroġ barra flok ma toqgħod fuq it-treadmill tagħmel xi ġirja pereżempju fit-triq pereżempju demet li jkun safe orajt għax imbagħad hemm perikli oħrajn. Imma il-fatt li tagħmel daqsxejn bidla dik dejjem ħadd tkun ta' għajnuna għalik. Issa meta tajli tbiddel it-training, pereżempju wieħed joqgħod attent minn training pereżempju mit-treadmill, inaqqas it-treadmill bil-mod jew jista' iwaqqafha u mbagħad jagħmel xi ħaġa. Mela, meta nitkellmu fuq xi ħaġa sempliċi bħal treadmill, m'hemmx differenza qisu illi inti trid tajt isma' jiena ħanaqqas bil-mod sakemm naqtaħħa, m'hemmx xi withdrawal effects bħal xi pilloli eċetera. It-treadmill hija sempliċement magna illi jekk nużawha sew hija magna li fuqha ħaniġru jew ħanagħmlu jogging. Jiġifieri billi dak il-jogging isir barra wkoll dimet li naraw ukoll li għandna slipper tajjeb. Għal barra, tajjeb, noqgħdu attenti anke fejn nirfsu, għax insibu xi ħofra mara jkollna xi inġeri, però mill-bqija. Il-vista jrid ikollok. Il-vista wkoll, mill-bqija mhux problema. Iktar qed nitkellem fuq kunċetti bħal pereżempju isma' jekk jien qed inħaddem saqajja u kont nagħmel exercise A, B u C, issa nibda nagħmel exercise D, E u F. Dejjem nieħu parir biex nara qed nagħmilhom sew, għax inkella tista' tiġini iktar għar, però iva anke x'jiena ħanbiddel x'exercise ħanagħmel ħankun qed nolqot anke muskoli differenti illi għandi f'ġismi u dak ħajservini biex anke nara improvement, mhux ġast biex nevita il-kunċett tal-inkun bored biex impoġġu hekk. Huwa veru li moħħok irid jaqbel ma' ġismek fis-sens li inti tkun tixtieq tagħmel dak l-exercise, ġi mhux sempliċement isek computer tfajt tagħmel. Eżatt, ġifieri irdu naraw li dak li qed nagħmlu qed tina pjaċir. Issa tgħidli mela l-exercise dejjem ħajkun pjaċir. Pjuttost illi fejn ħajkun hemm challenge dak il-ħin li qed tagħmlu int ħadd tħossok qisha ħirġa' qalbek. Jew pereżempju tħossok qed tisforza ħafna. Però ir-rigal ta' wara kemm wara s-session, ġifieri ħafna nies jgħiduli, speċjalment wara x-shower inħossni bniedma ġdida. All right? U anka in the longer run ir-riżultati li ħanaraw mela ħannaqsu pereżempju l-waist, il-hips, ħafna jsemmuli wkoll illi dejjaqhom dak il-laħam imdendel ta' taħt idejhom pereżempju, is-sizes qed ikollhom ikabruhom u daw it-tip ta' problemi. Speċjalment anka il-party girl biex impoġġu hekk li dejjem tkun qiegħda top biex tilbes tmur fejn tmur tħossha komda, tajjeb li naraw illi dawn l-affarijiet għaddejjin regolari. Qed fakkarni f'xi ħaġa wkoll importanti wkoll, Mirej, nara ħafna min pereżempju qed jagħmel it-training f'istess qed iparla. Ma fiha xejn ħażin inti tissoċjalizza, però studji sabu li meta qed niffukaw fuq liema muskoli qed nużaw, dawk l-istess muskoli nużawhom ħafna iktar, allura naraw iktar progress fihom malajr. Mela jekk pereżempju jiena tagħmel xi exercises għaċ-chest, tajjeb li nkun konxju
illi qed tuża dawk il-weights biex niforma ċ-chest, mhux ġast ħanagħmel il-moviment ħaneħles ħammurlem. Alright? Ġi permetti li, jek jgħada fuq treadmill u għandi ħabiba tiegħi fuq treadmill ukoll taħdejja. U jiena qegħdin nitkellmu x'għamilna l-biera, jew x'inhu li beżdak. Dak ħażin. Idealment Għax it-treadmill huwa mixi. U l-mixi qisu m'hemmx dik l-importanza. Però Jekk qiegħda ħafna tagħmel xi eżerċizzi pereżempju eżerċizzi eċċellenti fejn qed jiffukaw speċifikament fuq xi muscles partikolari iktar minn oħrajn, dak li ngħidulu mind to muscle connection ikun importanti għax permezz sew ħanaslu għar-riżultati iktar malajr. Ġifieri mhux għax diliġi inkella teħel xi multa, għalik stess ħadd ibbenefika ħalli tibbenefika aktar. Mela, fil-passat semmejna li wieħed għandu bżonn jistrieħ. Tajjeb, il-ġisem tal-bniedem huwa tajjeb li nistrieħu li norqdu. Dejjem għandna norqdu l-istess ammont, għandna l-istess ammont ta' ħin, l-istess ħin għandna biex nistrieħu jew inbidluh ukoll. Mela, interessanti. Studji sabu illi l-ideali ikun illi aħna nqas biss nagħmlu alarm. Jiġifieri tant ikunu dixxiplinati ma' nfusna. Illi pereżempju norqod f'nofs il-lejl u fit-8 għal mod tal-kelma, li l-aħjar illi aħna nqumu b'mod naturali. Mhux li nqumu bl-alarm, mela ġieli tiġrilek, naħseb jiena ħaneħu opinjoni tiegħek, illi tgħid ara stembaħt. Għadu ma daqx l-alarm. U inti tgħid ejja mela wasalna probabbli xi 3 minuti erba' oħra idok l-alarm. U dik xi ħaġa illi hekk irridu nagħmlu, illi nħallu l-ġisimna jqum bil-mod. Mela, dik kif se ssir? Dik se ssir billi niżviluppaw drawwa. Kif drajna pereżempju l-ewwel ħaġa fil-għodu nieħdu kafè. Nidrabu wkoll nordu b'ċertu dixxiplina ngħidula, illi jisma' jiena jekk naf li jiena jien mhux ħaniġel serjes ieħor. Jekk naf li jiena pereżempju għadha rid inkun iktar bright, mhux ħanoqgħod imqajjem iktar milli għandi bżonn. Tajjeb. U l-ideali, għavolja mhux kulħadd l-istess, huwa li nimmiraw bejn noqdu għal 7 u 9 sigħat. Bejn 7 u 9 sigħat. L-ideali jkun dak l-ammont. Issa dan ivarja minn persuna l-oħra. Ikun naħseb għaż-żgħar dawk għall-binu kon għadu żgħar. Iż-żgħar fil-fatt il-babies jalmuna għalfejn kollu jordu għax għandhom bżonn jikbru mhux ħażin. Iktar ma nikbru aħna inqas ħajkollna bżonn nirqat, però fl-ebda Għaliex inqas irridu nikbru. Irridu nikbru, però ħafna l-bot mill-estremitajiet ta' ċertu nies jgħidu lek inqas 4 sigħat dallej. Inqas prezzja dawk huma estremitajiet illi anke fejn jidħol il-fat loss. Jiġifieri mhux ġast qed nitkellmu fuq affarijiet iktar komplikati, imma għal fat loss, il-fatt li ma torqodx biżejjed, int ħajqabdek iktar ġuħ l-għada, ħajkollok inqas power, inqas potenzjal biex inti anka taħraq ċertu kaloriji u tagħmel ċertu sforz meta qed tagħmel l-exercise u apparti minn hekk ħansibu li anka r-recovery kemm il-muscles se jirkupraw malaj ħajdhom ħafna iktar meta l-irqat ma jkunx postu. Sfortunatament, u di ħanajda minn l-esperjenza li jġrilek ħafna darbi jew xi kollok ħafna ħsibijiet fuq moħħok. Ma jirnexxilek xorqod sew, jiġifieri jew tqum u tibqa' towden fuq xi ħaġa jew xi problema li jkollok whatever tibqa' taħseb fuq għal tqum qabel biex nerġa' niġi għal meta li semmejt tal-alarm. Nasab li ġi xukutant tidħol f'rutin, inti tidra tqum fis-7 ta' filgħodu li ubba teħel l-alarm m'għandux għalfejn jdoq għax inti ħatqum fis-7 ta' filgħodu waħdek. Jiġifieri dik xi kultant ma' żmien jista' jkun li żgħażagħ li għadhom kemm spiċċaw mill-università u mdorrin iqumu f'ċertu ħinijiet u issa daħlu fix-xena tax-xogħol. Bħal kull draw oħra ta' trid iż-żmien però mbagħad tindera, ġifieri dik xi ħaġa vera powerful illi sabu illi jekk tkun ċert tilqad biżejjed. Mela l-aħħar darba tkellimna wkoll il-ġimgħa l-oħra jew ta' qabilek misejja żball li wieħed għandu ma jikkolx qabel ma jiġri. Ġifieri orrajt li nikol wara li niġri u nkella ħaniħxien issa. Perfett, ġifieri, anzi l-iktar ħin ideali illi aħna nieklu l-ikel huwa wara training, għax wara training ġismek ikun prone, nużaw dik il-kelma, illi nutrienti li nieklu jiġu assorbiti b'mod aħjar. Tajjeb, mhux qed ngħidu jekk int ħadd tagħmel training fil-għaxija, għamel ġurnata tikol xejn, u mbagħad li għandek tikol kulu wara, mhux il-każ. Però ħallu madwar sija u nofs satej bejn ikla daqsxejn mhux ħażin u l-eżerċizzju. Inkella ir-riski nafu x'inhuma, hemm ċans li anka naħħu dak li kelli li kilna number 1 u number 2 tkun tqil. Inti m'għandekx dik l-enerġija mhux hekk biex tagħmel il-workout kif suppost. Ippermetti li mela jien għamilt pereżempju sija satej training jista' jkun, u anki ġili ħassejta jien għal kemm ma tantx nagħmel, ma mbagħad isek tħossok guilty tajt għandni kemm għamilt satej għajjejt u saħmu jniekol. Din hija waħda minn ħafna mentalitajiet li sfortunatament nisimgħu u tlajna biha. Il-famus miżin, pereżempju, jgħidulek għax jekk jiena ma nonqosx, sinjal li jien qed nagħmel xejn, fil-verità bit-training. Jekk inti tkun qed tinvesti, u nużaw dik il-kelma tinvesti, aħna mhux qed tella l-masil, tinvesti l-masil għalfejn qed ngħidu investiment. Għax inti iktar m'għandek muskolu, awtomatikament iktar qed taħraq xaħam. Allura dak huwa investiment. Mela mhux il-miżin irridu nagħtu każ, però aħna kif qed nibidlu fil-mera u kif qed joqogħdu l-ħwejjeġ fost affarijiet oħra. Din hija kunċett eżatt l-istess fejn hija mitt illi jisma' jiena jekk nikol wara skużi, ħassart il-progress kollu li għamilt. Anzi,
L-iktar ħin illi ġismek għandu bżonn l-ikel u wara training, ħalli jgħinek biex anka r-recovery tiegħek kemm inti għaddilek malajr, kemm id-dum biqtuħ tal-laħam jew le, jittaffa u jittaffa sew. Inkella inti l-għada tibqa' b'dak iċ-ċert tuqtuħ tal-laħam qawwi u l-pitada u l-pitpitada. Fil-bidu biex nipprepara l-nies hija kważi importanti illi jkollok tuħ tal-laħam. Però għalfejn għandu jibqgħu għaddejjin ix-xhur u inti ddub tkarkar dawk l-4 ijiem biqtuħ tal-laħam esaġerat. Tajjeb, l-ikel huwa wieħed mill-aġenti li ħajjejna biex din ir-recovery issir fil-ħin u ssir kif suppost. Importanti ħafna. Semmejt issa stess, is-sens, mela, wieħed jara li għandu progress u jkun iktar motivat, inti automatikament tara qed tonqos. Però ħafna drabi jista' jkun li inti ma tonqos għaliex il-muscle huwa wkoll weight, ma huwa l-fett huwa weight, però jekk tibdel il-fett f'muscle, jiġifieri il-miżin mhux se jgħidlek li qed jitħaqlek. U jitqulek il-ħwejjeġ, għax tgħid tara naqra di konti li ma nilbisha ma kienx tiġini sew. Kif il-miżin pereżempju ċaqlaq kważi xejn jew kellha xi kilo u jiena qed jiġuni aħjar. Għax, meta aħna ħandaħlu training, aħna ħanitrasformaw ġisimna. Mhuwiex ġast il-kunċett ta' dieta. Kieku jiena minix qed nagħmel training, nippretendi li ninżel minn dak il-miżin kemm hemm bżonn. Għaliex? Għax jiena bid-dieta qed naħraq kemm ix-xaħam, kemm l-mażejjed u sfortunatament anke l-masil. Mela mhux tab xejn jkun hemm min jgħidli Mirejl. Jgħidli jiena kont għamil dieta, inżilt sajżew tnej ta' vera, però nisħi pereżempju mur il-baħar x'għandi kollox imdendel. Jew għax minix iffurmata minix stoned, dak u li jiġri meta nagħmlu dieta biss, aħna rridu kombinazzjoni ta' dieta u ta' training ukoll. Ħalli meta qed ninżlu mix-xaħam, mhux mix-xaħam u mill-masil. Importanti ħafna. Di tajjeb li importanti ħafna. nġibu aktar ċara ma' telespettaturi tagħna li la darba inti tidħol fil-ħwejjeġ u qed tħossok tajba xorta fil-ħwejjeġ u forsi qabel kont qed tħossok speċjalment forsi wara ħafna festi u x'nafin tħossok ftit uncomfortable. Għajt mela ismad il-progress hemm qiegħed. Bla dubju, u anke fejn jitlu ġifieri measurements ta' saħħa, fosthom dak li jgħidulu l-waist to hip ratio. Naraw il-wisa tal-waist kumparata mal-hip. Meta l-waist ħajonqos, awtomatikament numru sostanzjali ta' benefiċċji tas-saħħa ħajjitjiebu. Jiġifieri inqas riskju ta' attakk tal-qalb, ta' pressjoni għolja, eċetera, eċetera. Mela ma nħallux dak il-miżin isir sidna. Alright, biex nitkellmu ċar. Dak il-miżin jista' anka, pereżempju f'każ li n-numru niżel ħafna, ikun indikatur ta' problemi. Pereżempju jekk jiena pereżempju jekk jiena filgħodu inti żint u sibtni pereżempju 70 kilos. Għamil ġurnata ma nixrob xejn. Jew ġurnata mor ġurnata baħar u ma tantx xrobt. U mbagħad fil-għaxija inti żint sibtni 65. Dak mhux sinjal tajjeb, dak sinjal li jiena dehydrated anzi. Jiġifieri ejja noqogħdu attenti kif nittrattaw dak il-miżin, importanti. Grazzi mill-qalb Matteus, nieħu pjaċir nitkellem miegħek, ħanerġgħu niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Kilban bin irid. Grazzi, bqgħu hemmhekk, għamor waqfa qasira ta' riklami, bqgħu hemmhekk bqgħu segwu l-programm LTV.